Anzjan ta' 67 sena mill-Mellieħa telef ħajtu traġikament wara li tajjar minn karozza fil-Gudja. L-inċident seħħ is-sibt filgħaxija l-ħabta ta' 28 fi triq bir miftuħ viċin id-daħla l-ajruport, meta l-anzjan intlaqat minn vettura ta' tip Mercedes li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 37 sena minħal qormi. Minnu fih sejjaħ mediku mill-isptar Mater Dei, iżda sfortunatament ir-raġel kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. Maru wkoll diversi esperti tal-qorti biex jistħarġu l-każ, fosthom it-tabib forensiku Mario Xerri. Dwar il-każ inħatret inkjesta mexxija mill-Maġistrat Natasha Galja Xiberras u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Intant, fis-sigħat ta' wara li ħarġet l-aħbar traġika, spikkat it-tislima lejn dan l-anzjan permezz ta' kummenti fuq il-midja soċjali. Sar magħruf li l-vittmu huwa Charlie Borch li kien attiv ħafna fl-laqda mużikali Imperial fil-Mellieħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.